servizz aktar effiċjenti u inqas burokratiku. Dan kien il-ħsieb ewlieni wara twaqqif tal-Business Development Unit fih dan l-Awtorità tal-Ambjent u l-Ippjanar. Sostna dan is-Segretarju Parlamentari Michael Falzon waqt it-tnedija tal-kampanja Business Sense. Kampanja bilan li tqajjem aktar kuxjenza dwar it-tnaqqis fil-burokrazija l-intrapriżi ġodda kif ukoll għal dawk li jridu jespandu l-operat tagħhom. Falzon spjega kif dan il-unit se jkompli jiffaċilita l-proċessar ta' applikazzjonijiet ġodda, filwaqt li jagħmel aktar faċli għal dawk l-intrapriżi li jridu jespandu l-operat tagħhom. Madankollu huwa saħaq li tnaqqis fil-burokrazija bl-ebda mod mhu ser jimmina l-kontabilità u trasparenza fil-ħruġ tal-permessi. Dan għaliex għall-kuntrarju tas-sistema preċedenti, kull applikazzjoni se tkun qed tiġi proċessata minn dan il-unit ċentralizzat fih dan il-MEPA u mhux b'mod distretwali. Is-Segretarju Parlamentari għamel referenza wkoll għal miżuri li dan il-Gvern diġà wettaq fl-aħħar sena u nofs, u li fi kliemu huma xhieda ta' kemm din l-amministrazzjoni hija waħda pro-business. Fl-istess waqt, Falzon elenka numru ta' policies li se jkunu implementati fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin. Għandna numru ta' policies biex ngħidlek li lesti, ġifieri nsemmi l-floor area ratio, nsemmi tal-żieda tas-solari fuq il-lukanti. Hemm policies oħrajn li mixin naħdmu fuqhom, pereżempju il-policy dwar fuel stations, il-policy għal dak li huwa bini barra minn żona ta' żvilupp, solar farms li hija importanti ħafna. Ma dawn ma rridux ninsew li għaddejja demerger fl-istess awtorità bejn l-aspett ta' pjanar u ambjent, l-isped li huwa biex ngħidlek il-kostruzzjoni dwar l-iżvilupp li tisir f'pajjiżna, local plans u ħafna xogħol oħra. Iċ-Chairman tal-MEPA, Vince Cassar, fisser kif l-ekonomija tal-pajjiż tiddependi parzjalment minn din l-awtorità. F'dan is-sens, żied Cassar, il-MEPA se tkompli tieħu aktar inizjattivi bilan li ma tkunx iktar ta' ostaklu għal min irid jinvesti.